L-Oppożizzjoni Laburista qed titlob biex nhar il-Hamis 17 ta' Jannar il-Parlament jiddiskuti mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern imresqa minnha il-ġimgħa filgħodu. Il-mozzjoni ta' sfiduċja tgħid li l-Kamra tar-Rappreżentanti m'għandix fiduċja fil-Gvern u għalhekk tirriżolvi li din id-deċiżjoni tkun ikkomunikata lill-President ta' Malta. Flimkien mal-mozzjoni ta' sfiduċja, l-Oppożizzjoni ppreżentat mozzjoni oħra ta' proċedura li tirregola kif għandu jaħdem il-Parlament għar-rigward tal-istess mozzjoni. L-Oppożizzjoni qed titlob li minkejja kull provvediment ieħor taħt l-ordnijiet permanenti tal-Kamra tad-Deputati jew xi riżoluzzjoni oħra tagħha, id-diskussjoni għandha tibda fid-9 ta' filgħodu u tintemm f'nofsinhar nhar il-Ħamis stess 19 ta' Jannar. L-Oppożizzjoni qed tipproponi li l-ħin tad-diskussjoni jinqasam minn daqs bejn Gvern u Oppożizzjoni u l-vot jittieħed immedjatament meta tispiċċa d-diskussjoni. Kien kmini il-ġimgħa filgħodu li l-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat waqt il-programm TVAM ħabbar li se jressaq fil-Parlament vot ta' sfiduċja fit-tmexxija ta' Lorenz Gonzi. Ħanagħmlu jien il-vot ta' sfiduċja issa. M'hemmx aktar lob. Il-lob tal-politika tal-passat jien qatt m'għamel bija. Tafni ġew. U anke Pier jafni. Tikkonfermali jiena sal-lum qatt ma smajtek li fissa tkun daqshekk kategoriku tajt se nagħmlu jien il-vot ta' sfiduċja. Iva bla dubju, u d-deċiżjoni finali ħatta hekk kif smajt bid-deċiżjoni irresponsabbli tal-Prim Ministru illi f'din il-kriżi jiddeċiedi li jsifer. U f'dan il-kuntest il-kap tal-Oppożizzjoni qal li ddeċieda li jerfgħu r-responsabilità u fil-Parlament jitlob vot ta' sfiduċja fit-tmexxija tal-Gvern ta' Lorenz Gonzi. Joseph Muscat spjega li d-deċiżjoni li jressaq vot ta' sfiduċja fil-Gvern ħada b'responsabilità. Hija deċiżjoni li ħadta wara ħsieb kbir wara li konsultajt ma' ħafna nies, wara li tkellimt rajt il-verżjoni differenti u naħseb bidi fuq il-kuxjenza nemmen li ħadd jiġri x'jiġri. Onestament ta' x'jiġri fil-Parlament jekk ikun hemm riperkussjonijiet oħra ekstraparlamentari wara x'tiskatta l-proċeduri tal-Kostituzzjoni, jiġri x'jiġri wara, jinbidef fuq il-kuxjenza llum ngħid li ħankun ħadd id-deċiżjoni tajba. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li nkunu nafu jekk għandniex kriżi kostituzzjonali wara li ttieħed dan il-vot. Saħaq li l-instabilità fit-tmexxija ta' Lorenz Gonzi ħolqot sitwazzjoni fil-pajjiż fejn kollox jinsab wieqaf u għaldaqstant hija sitwazzjoni li għandha tiġi solvuta minnu fih. U l-poplu allura nistgħu noqogħdu nistennew ġimagħtejn oħra. Naħseb titkellmu ma' nies bħali ta' intom u tafu li l-business bħalissa kollox iġġamjat. Joseph Muscat qal li l-kriżi ta' bħalissa hija waħda dwar l-istil ta' tmexxija u attitudni ta' Gonzi PN.